Bidu tad-9 ktieb, il-Mamudija, il-mewt ta' Monika u lura fl-Afrika. Mulej, jien għaddej tiegħek. Jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Ħanfaħrek b'qalbi u bil-sieni u għadmi kollu ħajajdlek. Min u bħalek mulej. Ħajajdlek hekk. U int wieġeb u għejt lil ruħi jiena s-salvazzjoni tiegħek. U jien, x'jien? Xi bniedem jien? Li ma ħażen ma għamilx, jew jekk ma għamiltux, li ma ħażen ma għedx, jew jekk anqas ma għedtu, li ma ħażen ma ridx. Iżda int, mulej, twajjeb u ħanin, lemintek niżlet sal-qiegħ tal-mewt tiegħi u nixfet il-baħar bla tarf tat-taħsir li kelli f'qiegħ qalbi. U dan kollu ġara meta ma bqajtx irrid dak li ridt jien. U bdejt irrid dak li trid int. X'kien sar minna r-rieda ħielsa tiegħi matul dawk is-snin kollha. Min liema rokna moħbija u mudlama reġgħet tfaċċat fil-waqt stess li jimbaxxejt rasi għal madma tħellu tiegħek u rfajt fuq spallejja t-toqol ħafif tiegħek, Kristu Ġesu, blata tiegħi u feddej tiegħi. Kemm ġietni ħelwa f'daqqa ċaħda minn kull ħlewwa ta' bluwat li bżajt ħafna nitlifhom, imma fraħt tassew meta nftamt minnhom. Int, l-aqwa ħlewwa tassew, tajtni minnhom, beħittom minni u minn flokom tħalt int li int oħla minn kull għaxqa għat li mhux skont id-demm u l-laħam. Int li tilma aktar minn kull dawl għat li tinsab il-ġewwa aktar minn kull mawta ġewwa. Int li int ola minn kull ġieħ għat li mhux għal dawk li jollu lilhom infushom. Jien issa kelli ruħi ħielsa mill-ħsibijiet ta' ambizzjoni u qlieħ li kienu errew li saħħti. Ħielsa mill-ħmieġ li kont nitqalleb fih u mill-ħakk tal-ġerħat niggieża taż-żina. U bdejt nitħaddet miegħek mulej Alla tiegħi li int id-dawl u l-għana u s-salvazzjoni tiegħi. Kif taf int, jiena ridt li ma nibqax inħalli li l-sieni jaqdi fis-suq taċ-ċarlatani. Imma dan ridt nagħmlu bil-kwiet u bla ħsejjes. Ġibt quddiem għajnejja żgħażagħ li ħsiebhom mhuwiex fuq il-liġi u l-paċi tiegħek, imma fuq ħafna gideb bla sens. U ma rridx inħallihom jibqgħu jixtru minn fommi l-armi għal gwerer fil-qrati fil-ġen tagħhom. Ħabat tajjeb li ma kienx baqa' wisq għal btajjel ta' żmien il-ħsad. U għalhekk tajta li nistabar ftit ieħor sa ma mbagħad nieqaf minn dak ix-xogħol darba għal dejjem. U hekk ma nerġax nixtara wara li inti fdejtni. Il-pjan tagħna kont tafu int, imma ħadd iżjed ma sar jaf bih barra minn ħbiebna. Konna ftemna li ma nuruh lil ħadd ieħor madwarna, għad li int aħna u telajn mill-wied ta' dmuħ, nannu l-għanja tat-telat, armajtna bi vleġeġ misnuna u ġamar tal-ġummar kontra l-ilsna qarrieqa li joqogħdu jħaqqu magħna qishom biex jagħtuna parir. U għal ta' parsi ħbieb jibilgħuna kif wieħed jibla l-ikel. Inti nfitt lil qalbna bil-vleġeġ ta' mħabtek u konna nġorru kliemek imnaqqax fil-ġewwieni tagħna. Fiħdan ħsibijietna
kienu miġbura l-eżempji tal-qaddejja tiegħek li minn suwed bħadlam għamiltom jiddu bħad-dawl u minn mejtin bdiltom f'ħajjin. L-eżempji tagħhom kienu n-nirien li erdulna l-ħedla kbira tagħna biex ma jħallunix naqgħu mal-art. U ma kebsu ġewwa fina ħuġġieġa hekk kbira li l-ilsna qarrieqa għal xejn nefħu fuqha, għax bin-nifs tagħhom mhux biss ma tfewilniex imma qawwewa iżjed. Iżda minħabba f'ismek li int qaddist fuq l-art, xi ħadd seta' wkoll ifaħħarna għax-xewqa u l-pjan tagħna. U għalhekk derilna li nkunu qisna rridu nuru ruħna jekk bla ma noqogħdu nistennew il-btajjel li kienu magħna, naqbdu u nitilqu mix-xogħol pubbliku tagħna li kulħadd kien jaf bih. Li kieku tlaqtu qabel il-btajjel, kull min jarani kien jiftaħ fommu u jdum ħafna jgħid li jien rid nagħmilha tal-kbir. Għalfejn inħalli n-nies jaħsbu u jgħidu li jridu fuq il-fema tiegħi biex it-tajjeb li nagħmel ikun kaġun ta' tkasbir. Barra minn dan, matul dak l-istess sajf minħabba x-xogħol tqil tal-iskola, bdejt inħoss il-pulmuni għajjena ħafna u nbagħti biex nieħu nnifs. Luġeħ f'sidri u rieni li ħsara li kelli. Leħni ma baqax sħiħ u ma kontx niflaħ nitkellem fit-tul. Għall-ewwel batni nkwieta ruħi għax luġieħ kien għoddu ġalni nwarrab minn fuq it-toqol tat-tagħlim. Irrid jew ma rridx, jew għall-inqas ninqata minnu għal ftit sa ma nikkura ruħi u nfieq. Iżda billi kienet kibret u twettqet fija rrieda sħiħa li nkun ħieles minn kollox biex noqgħod naħseb li inti il-mulej kif taf int, Alla tiegħi. Bdejt saħansitra nifraħ li ġiet niskuża tajba li bija stajt inserraħ il-moħħ ta' dawk li denlu geddumhom miegħi għax minħabba fuliedhom ma riduni qatt inkun ħieles. Dan il-ferħ imlili qalbi u bqajt nissapporti sa ma jgħaddi l-ftit żmien li kien fadal għall-btajjel. Xi 20 jum jekk niftakar tajjeb. Imma ħtieġ li nafas fuq innifsi biex noqgħod b'sabri, għax issa ma kellix iżjed ir-reba tgħinni bħal qabel biex nerfa' t-toqol tax-xogħol. U dan kien żgur jaffiġni taħtu li kieku ma stabarġ bih. Xi ħadd minn ħut il-qaddejja tiegħek għandu mnejn jgħid li dan kien dnub għax la darba rid b'qalbi kollha nibda naqdi lilek ma kienx imisti nibqa' iżjed fil-katedra tal-gideb, anqas siegħa oħra biss. Jien ma noqgħod inħaqqa ma' ħadd. Imma int mulej ta' kull ħniena. Magħlaq għajnejk għal dan id-dnub ukoll u ħfirtuli bl-ilma qaddis tiegħek bħalma ħfirt l-ħtijiet l-oħra kollha. Ferekundu nkwieta ruħu ħafna minħabba x-xorti tajba li messet lilna. Huwa fehem li r-rabtiet tiegħu kienu jibsa wisq biex iħalluh jissieħeb magħna. Kien għadu ma sarx nisrani, iżda martu kienet nisranija u kienet iżjed minn kull ħaġa oħra li xekklitlu saqajh u ma ħallitux jimxi magħna fit-triq li qbadna. Barra minn dan, kif qalilna u stess, biex isir nisrani ma rrid jinqeda b'ebda mod ieħor ħlif dak li ma setax jinqeda bih. Iżda bil-ħlewwa kollha offrilna post fejn noqogħdu sakemm indumu hemm. Fil-qawmin tal-ġusti, mulej, int qatt tagħtih il-ħlas li ħaqqu kif ġa daħħaltu fil-wirt magħhom għax wara li tlaqna u morna Ruma qabditu marda, sar nisrani fidil u miet. U hekk int ħennejt mhux biss għalih, iżda lina wkoll, għax minħabba l-ħbiberija mill-qalb li bija ġieb ruħu magħna,
Il-ħsieb li ma nkunux nistgħu nodduh mal-merħla tiegħek kien iġib fuqna niked kbir wisq għalina. Niżżuk ħajr, Alla tagħna. Aħna tiegħek. It-tħeġġiġ u l-faraġ tiegħek huma xhieda ta' dan. Inti żżomm kelmtek f'kull ma twiegħed. U għalhekk għad tħallas lil Ferekundu tal-li silifna d-dar tal-kampanja li kellu f'Kassiċjako, fejn għadna nistrieħu fik il-bot mill-ħsejjes tad-dinja. Int tagħtih li jitenna għal dejjem fil-ħdura tal-ġnien tiegħek. Int ħfirtlu dnubietu fuq din l-art u qedtu fuq il-muntanja tiegħek. Muntanja kollha baqta, muntanja mimlija bil-ġid. Jekk Ferekundon kwieta ruħu, nebridju feraħ flimkien magħna. Dan, qabel ma sar nisrani, ukoll kien waqa' fil-ħofra ta' dak li żbal mill-lar li bih daħħal f'rasu li l-ġisem ta' ibnek ma kienx ġisem tas-sew imma fantasija tal-moħħ. Imma issa kien beda ħireġ minn dik il-ħofra. U għat li kien għadu maħa ebda wieħed mis-sagramenti tal-Knisja tiegħek. Kien iżda qiegħed ifittex il-verità b'ħeġġa kbira. Ma kienx għadda żmien wisq mill-konverżjoni u t-twelid ġdid tagħna bil-Magħmudija, meta hu wkoll sar Kattoliku fidil. Reġa' lura għand niesu fl-Afrika u qdik fis-safa kollu rrażna. U wara li bis-saħħa tiegħu rabatu kollha saru nsara. Inti sejjaħtlu minn din l-art. Issa qiegħed jgħix fi ħdan Abram. Ixi nit-tifsira ta' dan il-ħdan. Fih qiegħed jgħix Nebridju tiegħi, il-ħabib ħelu tiegħi, u ibnek adottiv mulej, li jint ħlistu mill-jasar. Hemmhekk qiegħed jgħix. Għax ruħ bħal dik li ma post ieħor jixirqilha. Qiegħed jgħix f'dak il-post li sikwiet kien jistaqsini fuqu. U jaħassra lija jien qatt ma raft x'inwieġbu. Issa ma jressaqx iżjed widintu lej fommi. Imma jressaq il-fom spiritwali tiegħu lejn il-għajn tiegħek u jixrob minna l-erf kemm jiflaħ biex jaqta' l-għaġġ tiegħu u jkun ħieni għal dejjem. Ma naħsibx li dak ix-xorb se joħodlu rasu u jinsini, għax hu jixrob minnek mulej li tiftakar fina. Hekk mela konna ninsabu. Min naħa waħda konna nfarġu lil Ferekundo li l-konverżjoni tagħna sewditlu qalbu, għad li baqa' ħabib tagħna. U konna nħeġġuh biex jibqa' fidil għall-istat tiegħu, jiġifieri il-ħajja taż-żwieġ. U min-naħa l-oħra, konna nistennew li Nebridju jaqbad miexi warajna. Dan seta' jagħmlu bla telf ta' żmien, u kien għoddu għamlu li ma kienx għax dawk il-ġranet għaddew malajr. Li deru li ġranet twal, u blat daqskemm stennejt li neħles u nkun fil-kwiet biex b'saħħti kollha nkun nista' nanni u ngħid. Ejja, qed f'qalbi, fittex lil wiċċu. Jien wiċċek infittex mulej. Bid-disa ktieb, paragrafu 4. Imbagħad wasal il-jum li fih ħlist bil-fatti mit-tagħlim tar-retorika kif ġa kont ħlist minnu bil-ħsieb. U ġara li int warrabt lil sieni minn ħidma li ġa kont warrabt li qalbi minna. Fraħt u beriktek u tlaqt lejn id-dar tal-kampanja ma' niesi kollha. Hemm intfajta l-ħidma letterarja li biha issa kont naqdi lilek. Iżda fija kienet għadha tinħass is-supervja li kelli fix-xogħol tal-iskola. Bħalli kieku kont għadni nileġ wara li wqaft minn taqbida. Bħala xhieda ta' dik il-ħidma tiegħi,
hemm il-kodba li ktibt fuq it-taħdiet tiegħi ma ta' madwari u miegħi nnifsi waħdi quddiemek. U l-ittri tiegħi juru xi ktibt lin-Nebridju wara li ma baqax magħna. Imma meta nista' nsib żmien biżżejjed biex infakkar il-ġid kbir kollu li għamilt magħna f'dawk il-jiem. L-iżjed issa li rrid inħaffef biex insemmi ġid ieħor akbar. Kollox għadni niftakar. U jiġini ħelu li nfaħrek mulej. Għanni g-gieża li bija mmansajt li qalbi. Għal-mod kif baxxejt li u nizzilt li l-muntanji u l-oljiet ta' ħsibijieti. Kif id-drittajt li traqati mħarbta u ittejt li l-modijiet imħattba tiegħi. Infaħrek għal-mod kif inti rbaħt ukoll l-qalipju li f'qalbi kien ħija u qedtu taħt l-isem tal-waħdieni tiegħek, il-Mulej u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Qalipju għall-ewwel ħass li ma kienx jistħoqlu jissemma fil-kitbiet tagħna. Għax aktar ried li tixteret il-fwieħa taċ-ċedri skolastiċi li l-Mulej kien ġa kisser, milli dik tal-ħxejjex ekleżjastiċi li huma dduwa kontra l-ġdim tas-srieb. Alla tiegħi, kemm għajjatlek jienu naqra s-salmi ta' David, dawk il-għanijiet mimlija bil-fidi, il-ħna ħirġa minn qalb twajba li jkeċċu kull nifs ta' tkabbir. Kont għadni kemm qbad nimxi fit-triq tal-imħabba safja tiegħek. Kont katekumenu medi fil-kampanja flimkien ma' Qalipju, katekumenu bħali. Kellna ma' ġemna lill-ommi. Mara fil-ġisem imżejna b'qawwa ta' raġel fil-fidi. Rasa mistrieħa fix-xuħita. Kollha mħabba, kollha tjieba nisranija. Kemm sejjaħtlek f'dawk is-salmi, bliema ħeġġa tkebbist għalik fix-xewqa li nsemmaħħom lid-dinja kollha kieku stajt biex il-bnedmin ma jibqgħux jitkabbru bihom infushom. Imma iva, dawk is-salmi jitkantaw fid-dinja kollha. U ħadd ma jinħeba mis-sħana tiegħek. B'kemm imrar u ġieħ f'qalbi kont nada bħal manikej. Waqt li fl-istess ħin kont nitħassarhom talli ma għarfux il-misteri tagħna, id-duwa tagħna. Iżda fil-ġen tagħhom ħaduha kontra r-rimedju li seta' jfejjaqhom. Xtaqthom f'dawk il-ħinijiet ikunu x'imkien fil-qrib bla ma nkun naf fejn, biex iħarsu lejn wiċċi u jisimgħu leħni jienu naqra r-raba salm f'dak is-skiet ta' madwari. U jifhmu x'ġalni nħoss ġewwa fija dak is-salm. Int weġibtni meta sejjaħtlek Alla tal-ġustizzja tiegħi. Ħriġtni fil-wisa meta kont imdejjaq. Ħenna lija Mulej u isma' talbi. Xtaqthom jisimgħuni bla ma nkun naf li qed jisimgħu biex ma jaħsbux li l-kliem li żidt jien u naqra s-salm kont qed ngħidu għalihom. Għax tassew li kieku kont naf li qegħdin jisimgħuni u jarawni, dak il-kliem ma kontx ngħidu, jew għall-inqas kont ngħidu mod ieħor. Iżda anqas kieku għedtu ma kienu jifhmuh fis-sens li għedtu għalija nnifsi, bejni u bejn ruħi, quddiemek mill-qiegħ ta' qalbi. Tkexkixt bil-biża' u f'ħin wieħed fort bit-tama u l-ferħa t-tjieba tiegħek, missier. It-qanqil tiegħi kien jidher f'ħarsti u jinħass fleħni kull meta l-ispirtu tajjeb tiegħek kien idur lejna u jgħidilna: intom bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Jien ukoll ħabbejt il-fruqa u fittixt il-gideb. Iżda int Mulej
kon ġa kabbart il-qaddis tiegħek billi qajjimtu mill-imwiet u qedtu fil-lemin tiegħek biex jibgħat mis-smewwiet lil min kien wiegħed, lid-difensur, l-Ispirtu tal-verità. U kien ġabatu u jien ma kontx naf. Batu għaliex kien ġa sebbaħ fil-qawmin tiegħu mill-imwiet u fit-tluħ tiegħu fis-sema. L-Ispirtu ma kienx moti qabel, għax Ġesu kien għadu ma ġiex glorifikat. Il-profeta jolli leħnu jgħid, kemm se ddumu twebsu qalbkom, għax tħobbu l-fruwa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu li l-mulej kabbar il-qaddis tiegħu. Huwa jgħid, kemm se ddumu. Jgħid, kunu għafu. Iżda jien domt ħafna sajjem minn dan kollu, ħabbejt il-fruwa u fittixt il-gideb. Meta mbagħad smajtu, ħassejt fija roda kbira, għax ftakart li kont wieħed minn dawk li dan il-kliem intqal għalihom. Il-fantażmi li kont inżomm b'verità ma kinux ħlif fruwa u gideb. U dawn it-tifkiriet tal-imoddi tiegħi qasmuli qalbi u domt ħafna nokrob u ngħajjat għajjat qawwi. Kemm nixtieq li semawni dawk li għadhom iħobbu l-fruwa u jfittxu l-gideb. Forsi kienu jitħawdu u jaqilgħu dak il-gideb mill-istonku tagħhom. U int tismagħhom x'in isejħulek, għax dak li jidħol għalina quddiemek miet tassew fil-ġisem għalina. Alla tiegħi, kemm kont inħossni mqanqal x'in naqra l-kelmiet, inkurlaw imma tidimbux. Jien kun ġa tallimt nagħda palija nnifsi minħabba li moddi tiegħi biex ma nibqax nidneb. Adabt għalija nnifsi kif kien jistħoqli, għax ebda ġens ieħor ta' dlamijiet ma kien jidneb ġewwa fija bħalma jgħidu dawk li ma jinkurlawx għalihom infushom u bekk jiġimgħu għalihom infushom il-korla. Għaljum il-korla, meta int qed tirrivela l-ġudizzju ret tiegħek. Ir-risq tiegħi ma kienx jinsab iżjed barra minn innifsi u jien ma bqajtx infittxu bil-għajnejn tal-ġisem fid-dawl ta' din ix-xemx li tidher. Dawk li jridu jsibu l-ferħ tagħhom barra minnhom infushom malajr jgħibu. Huma jixterdu fuq ħwejjeġ li jidhru għal żmien qasir u qishom imġewħin joqogħdu jilagħqu xbijat tagħhom. Ja ħasra, mhux li kien il-ġuħ jagħmel bihom u jgħidu min se jurina r-risq. Aħna konna nwieġbu biex jisimgħuna. Ixħed fuqna mulej, id-dawl ta' wiċċek. Aħna maħniex id-dawl li jdawwa l-kull bniedem. Imma nieħdu d-dawl tagħna minnek biex aħna li darba konna dlam insiru dawl fik. Ja ħasra, mhux li kienu jaraw id-dawl ta' dejjem li jinsab ġewwa fina. Jien għax doqtu ħassejtni nitbaqbaq talli ma kellix il-ħila nurjulu. Mhux li resqu lejja l-qalb li għandhom f'għajnejhom il-bogħod minnek biex nismagħhom jistaqsuni min se jurina r-risq. Hemmhekk ġewwa fija fejn kont adapt għalija nnifsi, fil-kamra tiegħi ta' ġewwa fejn issilt l-indiema, fejn offrejt b'sagrifiċċju l-bniedem il-qadim tiegħi u b'tama fik bdejt naħseb fuq it-tiġdid tiegħi. Hemm ġew int bdejt toħla għalija u nissilt li lena f'qalbi. Jienu naqra dawn il-kelmiet minn barra u ntehom minn ġewwa. Kont nitniegħed bil-qawwa u ma rridx nibqa' nixteret fuq il-ġid tal-art. Naħli żmieni u nħalli ż-żmien jaqret lili, la darba fis-sempliċità ta' dejjem kelli qamħ u nbit u żejt ieħor.
Rajt il-vers li jmiss u minn qalbi ħarġet għajta li ma bħala. O fis-sliem, o fih innifsu, o xi kliem huwa dan, nimtett u norqod. Min ikun jistalina meta jseħħ dak li hemm miktub, imbelet il-mewt fir-rebħa. Inti tassew dak li int fik innifsek u ma titbiddel qatt. Fik jinsab il-mistrieħ li jnessina t-taħbit kollu tagħna, għax ebda ħadd ieħor ma joqgħod għadejk. U m'hemmx bżonn niksbu l-ħafna ħwejjeġ oħra li mhumiex int. Int waħdek mulej, tqedni fis-sod bit-tama. Jien kont naqra u nitħeġġeġ, iżda ma stajtx insib x'nagħmel għal dawk il-mejtin torox li fosthom kont jien ukoll, qisni saħta, qisni kelb qama jgħajjat u jimbaħ kontra l-iskrittura tiegħek. Kitba ħelwa bil-ħasel tas-sema u mdawla bid-dawl tiegħek. U kont intertaq qalbi minħabba l-edewwa ta' din l-iskrittura. Meta se jseħħ li nfakkar kull ma ġralna f'dawk il-jiem ta' għedu. Iżda jien ma nsejt xejn. U ma rridx ma nsemmix is-swata ħrax tiegħek u l-ħniena tal-għaġeb li minnu fih u rejt miegħi meta f'dik il-ħabta qabadni uġieħ kbir fi snieni. L-uġieħ tant żdiedli li ma flaħx nitkellem iżjed. U għalhekk għaddieli minn moħħi li nsejjaħ lil ta' madwari kollha biex jitolbuk għalija, Alla ta' kull salvazzjoni. Ktibtilhom ix-xewqa tiegħi fuq biċċa karta tax-xema biex jaqrawha u malli nżilna rkobtejna f'talba ħerqana l-uġieħ għaddieli. X'kien dak l-uġieħ? U kif għaddieli? Nistqar li beżżani mulej tiegħi u Alla tiegħi, għax qatt f'ħajti ma kont ħassejt uġieħ bħal dak. Kien sinjal minn għandek li messli l-qiegħ ta' qalbi u fraħt bil-fidi tiegħi u faħħart ismek. Imma dik il-fidi ma ħallitnix insarraħ rasi minn dnubieti li moddija, għax kienu għadhom ma nħafrulix bil-mamudija tiegħek. Meta għaddew il-btajjel tal-ħarifa, qarraft lin-nies ta' Milan biex ifittxu bejjieħ ieħor tad-diskors għall-istudenti tagħhom. Sewa x'kont għażilt li naqdi lilek u sewa x'ma bqajtx tajjeb għal dak ix-xogħol billi kont imbagħti biex nieħu nnifs u kelli sidri uġani. Ktibt li l-isqof tiegħek dak ir-raġel qaddis, Ambroġ, fissirtlu l-iżbalji tiegħi tal-imoddi u x-xewqa li nibtet fija u tlabtu jgħidli li ma ktib mill-iskrittura tiegħek kien jaqbilli naqra biex nitħejja aħjar u kif kien li żjed xieraq għall-grazzja tiegħek. Huwa qalli biex naqra l-profeta Eżajja. Naħseb li għax dan ħabbar il-Vanġelu u s-sejħa tal-ġnuż b'mod iżjed ċar mill-oħrajn. Imma meta bdejt naqra dan il-ktieb ma stajx nifhmu. U stħajjilt li anqas il-bqija tiegħu ma kont se nifhem. Għalhekk tlaqtu bil-ħsieb li nerġa' naqbdu f'idejja meta nkun trajt iżjed it-taħdid tal-mulej. Imbagħad wasal iż-żmien li fih kelli ninkiteb għall-mamudija. Tlaqna mill-kampanja u rġajna lura f'Milan. Alipju ried jieħu t-twelid ġdid flimkien miegħi u kien ġa ssaħħaħ fl-umiltà kif jixraq lis-sagramenti tiegħek u rażżan lill-ġismu b'qawwa kbira li saħansitra mexa ħafi fuq l-art kiesħa silġ tal-Italja. Ħaġa li mhux kulħadd jissogra jagħmilha. Magħna ħadna wkoll iż-żagħżugħ Adeodatu imnissel minni mid-dnub tiegħi. Inta miltu tifel tajjeb. Kien se jalaq 15-il sena u kellu den aqwa minn ta' ħafna mal-min imkissra fil-erf. Infaħrek
għad-doni li tajtu mulej Alla tiegħi. Int li ħlaqt kollox u li għandek seta kbira biex tagħti sura oħra mill-kruat tagħna. Min tiegħi dak it-tifel ma kellu xejn ħlief id-dnub. Kontent u ħadd ħliefek li nebbaħtna kif inrabbuh fit-tagħlim tiegħek. Għalhekk infaħrek għad-doni li tajtu. F'wieħed mill-kodba tiegħi jismu li Mgħallem, niżżilx kien jgħidli Adeodatu. Inti taf li ħsibijiet ta' dak li jitħaddet miegħi f'dak il-ktieb huma kollha tiegħu meta kien għadu ta' 16. Jiena raft li hu kellu doni oħra aktar tal-għaġeb u d-den tiegħu kien jiskantani. Min ħliefek kien l-awtur ta' eġubajiet bħal dawn? Int ma domx ma sejjaħtlu minn din l-art. U t-tifkira tiegħu isserraħ li ħafna rasi, għax issa ma għandi ebda biża dwar tfulitu jew żożitu jew xi żmien ieħor minn ħajtu. Aħna seħibnieh magħna qisu daqsna fil-għomor għal dik li grazzja tiegħek. Lest biex jitrabba fit-tagħlim tiegħek. Tammidna u għab minna kull tħassib dwar li moddi tagħna. Matul dawk il-jiem ma kontniex baqgħet naħseb biħlewa tal-għaġeb fuq il-għoli tal-pjan tiegħek għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Kemm dmuħ xerrit jienu nisma' l-għana ħlejju tal-innijiet u l-kantiċi tiegħek jidwi fil-knisja tiegħek u jqalqalni minn qiegħ ta' qalbi. Dawk li l-ħna kien jolqtuli widnejja u jsawbuli l-verità f'qalbi u jfawru wieli bitqanqil ta' tjieba. Id-dmuħ kien iġelben minn għajnejja u dan kien taġid għalija. Il-Knisja ta' Milan ma kienitx ilha wisq li daħlet din id-drawwa ta' faraġ u tħeġġiġ, jiġifieri il-kant tal-aħwa jgħannu bħeġġa kbira faqda ta' ilħna u qlub. Kienet għaddiet sena jew mhux iżjed minn meta Ġustina, omm it-tfajja l-Imperatur Valentinjanu, anqlet persekuzzjoni kontra Ambroġ, il-bniedem tiegħek, għax l-Arjani kienu qarqu biha u waqqgħuha fl-ereżija tagħhom. Il-poplu twajjeb tiegħek kien jisar fil-Knisja imħejja li jmut mal-isqof tiegħu, il-qaddej tiegħek. Hemmhekk, ommi, qaddejja tiegħek kienet tgħix fit-talb, waħda minn ta' quddiem fil-ħrara u s-sariet. Aħna għad li konna għadna ma ssaħħaħniex bin-nar tal-ispirtu tiegħek. Ħassejna ruħna imqanqlin minħabba l-istaġib u l-inkwiet li kien hemm fil-belt. Biex il-poplu ma jsewwiċ qalbu bin-niket u d-dwejjaq, daħlu l-kant tal-innijiet u s-salmi skont id-drawwa tal-vant. U minn dak iż-żmien il-hawn ħafna mill-merħliet tiegħek biex ma ngħidx kollha daħlu din id-drawwa kullimkien. Kien f'dik il-ħabta li inti rrivelajt lill-isqof tiegħek li semmejna u rejtu fejn kienu midfuna l-iġsma tal-martri Protasju u Ġervasju. Għal-bosta snin inżammejthom bla mittiefsa moħbijin fit-teżor tiegħek, minn fejn f'ħinu u f'waqtu ħrixtom għad-dawl biex trażżan il-qilla ta' mara minn ġidd is-slaten. Wara li nħarġu mill-qabar, ittieħdu fil-Bażilika ta' Ambroġ bil-ġieħ kollu li jistħoqilhom. Min kien imħabbat mill-ispirti ħżiena fieq, kif stqarrew ix-xjaten stess. Mhux biss, iżda wkoll wieħed raġel magħruf ħafna fil-belt li kien ilu għama żmien twil meta staqsa u sar jaf x'kien dak l-ajjat ta' ferħ fil-poplu, qabeż fuq riġlejh
u talab lil min kien imexxih biex jieħdu fil-post. Meta wasal, talabu maħalluh jidħol biex imiss bil-maktur it-tebut tal-qaddisin tiegħek li l-mewt tagħhom hija għażiża f'għajnejk. Kif messu u ressaq il-maktur ma' għajnejh, minnu fih ħadd dawl. L-aħbar tal-ġrajja xterdet u kulħadd infex fit-tifħir qoli tiegħek. U r-ruħ ta' dik il-mara għadu tiegħek. Jekk ma feqitx bis-saħħa tal-fidi, għall-inqas waqfet il-qilla tal-persekuzzjoni tagħha. Niżżik ħajr, Alla tiegħi. Mnejn u fejn wassalt li din it-tifkira tiegħi biex infaħħrek għaliha wkoll. Jien li kont insejt insemmija għad li jiġrajja kbira. U b'dana kollu, minkejja l-għaxqa tar-rieħa ta' fwiħatek, konna għadna ma bdejniex niġru warajk. Għalhekk żidt il-biki tiegħi waqt il-ħana tal-innijiet tiegħek. Għax jekk darba kont nitniet lilek, issa sa fl-aħħar stajt nieħu l-ftit tan-nifs li seħħ l-insib farix tat-tiber. Int li l-bnedmin tagħtihom jammru f'dar qalb waħda bejniethom. Saħibt magħna wkoll lill-Evodju, żagħżugħ minn belt twelidna li kien fis-servizz ċivili. U dar lejk u tagħammet qabilna. Telaq dak ix-xogħol u daħal fis-servizz tiegħek. U ġie joqgħod magħna bil-fema qaddisa li ngħixu flimkien. Aħna bdejna nfittxu x'imkien fejn stajna naqdu kaħjar u qbadna t-triq lura lejn l-Afrika. Meta wasanna f'Ostja Tiberina, ommi mietet. Għandi ħafna tifkiriet li se nħallihom għaddejja għax irrid inħaffef biex insemmi bosta ħwejjeġ oħra. Alla tiegħi, ilqa' wkoll it-tifħir u r-ratta ħajr tiegħi għat-tifkiriet bla qatt li minix se nsemmi. Iżda ma rridx inħalli barra kull ma tnissel f'ruħi għal dik il-qaddejja tiegħek li fil-ġisem tagħha nisslitni għad-dawl tal-art u minn qalba wilditni għad-dawl ta' dejjem. Ma nsemmix id-doni tagħha, imma dawk li tajta int. Ma kienitx li għamlet jew rabbiet li l-anfisa. Inti ħlaqta. Missiera u omma ma kienux jafu x'bint kien se jkollhom fiha. Il-ħatar ta' Kristu tiegħek tellaħħa fil-biża' tiegħek bit-tmexxija tal-waħdieni tiegħek f'dar fidila li kienet membru tajjeb fil-ġisem tal-Knisja tiegħek. I kienet tgħid li trabbiet mhux fil-ħsieb ta' omma daqskemm fil-ħsieb ta' waħda qaddejja xwejħa li refet fuq spallejha lill-missiera meta kien tarbija kif in-nisa żgħażagħ jerfgħu l-iċkejknin. Minħabba fekk u minħabba l-omor u l-imġiba tagħha mill-aħjar, is-sidin ta' dik id-dar nisranija kienu jweġħuha ħafna u ħallew f'idejha t-trobbija ta' wliedhom il-bniet. Hi ħadet ħsiebhom bil-għaqal u kull meta jeħtieġ kienet trażżanhom b'mod qiebes tas-sew, iżda qaddis, kollha den u meqjusa fit-tagħlim li tagħtihom. Barra mill-ħinijiet tal-ikel li kienu jieħdu bil-qies flimkien mal-ġenituri tagħhom, ma kienx tħallihom jixorbu, anqas jekk mejta bilaċċ biex ma jidrawx ħażin, u bi kliem sod kienet tgħidilhom illum tixorbu l-ilma għax ma jħallukomx tieħdu mbit. Iżda meta tiżżewġu u jkollkom il-ħażniet tagħkom u l-kmamar fejn terfgħu, l-ilma jkun idejjaqkom u tinelbu mid-drawwa tax-xorb. B'dawn l-ordnijiet ta' seta kienet iġġalhom joqogħdu ħalli bekk trażnilhom il-kilba tagħhom sa minn ċkunithom
u anqas biss jitħajru għal dak li ma jixirqilhomx. Madankollu, qisu bis-serqa, kif il-qaddejja tiegħek kienet tajt lili bina, qisu bis-serqa daħlet fiha d-drawwa tal-inbit. F'għajnejn il-ġenituri tagħha kienet tifla bil-għaqal u għalhekk kienu dejjem jibatu lilha biex iġġib l-inbit mill-bittija. Hi kienet terfa' latu biex timla l-bieqja bl-inbit u qabel ma tferraw fil-ġarra kienet tresqu ma' xoftejha u dduqu kemm għax ma kienx tista' tġerraħ iżjed. Dan kienet tagħmlu mhux għax tħobb ix-xorb, iżda xi tfal tal-omor tagħha jħossu ruhom ftit jew wisq imxebbajn u jdaħqu l-kulħadd bil-barumbati li joħorġu bihom. Ta' tfal li huma bosta drabi jeħtieġ li lid ta' minu akbar minnhom tafas fuqhom. Mal-ftit li tieħu ommi kienet ta' kuljum iżżid ftit ieħor. Iżda min maqdar l-ħwejjeġ iż-żgħar bil-ftit il-ftit jispiċċa biex jaqa'. U hekk ġrala hi, għax waqgħet fid-drawwa u saret tleglek tazzi mimlija kważi sa xfarum bl-inbit. X'kien sar minna dik ix-xwejħa bil-għaqal? X'sewa t-twiddib qawwi tagħha? Imma x'seta' qatt jiswa kontra marda moħbija meta int waħdek mulej tisar fuqna bid-duwa tiegħek. Meta ma nkunux taħt għajnejn il-ġenituri tagħna u dawk li jieħdu ħsiebna, tkun hemm int mulej li ħlaqtna, li ssejħilna u tinqedab minnu fuqna wkoll biex tagħmlilna xi ġid għas-salvazzjoni ta' ruħna. Int x'għamilt tal-ommi Alla tiegħi? Kif ħadd ħsiebha u fejjaqta? Ma battilix ruħ oħra li għajtet magħha u għajrita kemm felħet? Int ħriġt sikkina mill-imħażen moħbija tiegħek u b'daqqa waħda tagħha permezz ta' dik ir-ruħ fejjaqt lill-ommi mit-taħsir tagħha. Din il-qaddejja li kienet dejjem tmur magħha ħdejn il-bittija kellha xi tgħid maż-żagħżugħa sitta kif ġieli jiġri u meta kienu waħedhom fetħet ħalq daqsiex u bdiet iċċanfara għan-nuqqas tagħha u tajjara sakra nazza. Din il-kelma qarset lill-ommi fil-laħam il-ħaj. Ħasset xofa minn dik id-drawwa u minnu fih qaċtita minna. Bħalma l-ħbieb iħassru l-ħbiebhom bit-tifħir żejjed tagħhom. Hekk bosta drabi jiġri lill-bnedmin bit-tilwim tagħhom iradbu l-edewwa u inti tħallasom mhux minħabba l-ġid li tagħmel bihom, iżda minħabba l-fehma tagħhom. Dik il-qaddejja bil-għadab tagħha riedet mhux tikkoreġi lil sitta żagħżugħa imma tofsoda. U jekk ċanfrita meta kienu weħedhom, dan għamlitu għax ġita tajjeb li sabet ruħha waħedha magħha fil-post u l-ħin li tlewmu, jew għax riedet teħles minn xi ċamata talli damet ma' wried b'dan lill-oħrajn. Int, mulej, li tmexxi kollox fis-sema u fl-art, int li tobrom kif jogħġbok il-qijan tal-widien u s-suq sewwa l-imwieġ ta' żminijiet fit-taqlib tagħhom. Int inqdejt bil-bluwat ta' ruħ biex tfejjaq ruħ oħra. Din il-ġrajja tallimna biex jekk xi ħadd jikkoreġi l-ħadd ieħor ma jaħsibx li dan ikun għamlu bis-saħħa tiegħu innifsu. Hekk ommi trabbiet fir-rażan u l-għaqal. Inti qedta taħt il-ġenituri tagħha aktar milli huma qegħduha taħtek. Meta kibret u waslet fil-omor taż-żwieġ, żewġuha lil raġel u qdietu bħal sida. Hija fittxet li tirbħu għalik u kienet tkellmu bl-eżempji tal-ħajja tajba li żejjinta biha. Inti ġbidt lejha r-rispett u l-imħabba u l-għoġba ta' żewġha. U ġieli waqaf il-għajb is-sodda taż-żwieġ imma jistabred bih hekk li qatt ma tlewmet miegħu fuq dan. Stennit lilek tħenna lieh biex jemmen fik u jliġġem ruħu.
Żewġa kien raġel qalbu tajba għall-aħħar. Iżda kien ukoll jisħon malajr. Minħabba fekk talmet ma taqaflux meta tarah inkurlat, la bil-kliem u lanqas b'xi emil, biex imbagħad meta jibret u jikkalma wara li jkun għadab forsi bla ma kien ikollu għalfejn, issib ħin f'waqtu biex tfissirlu l-imġieba tagħha. Ħafna nisa oħrajn li żwieġhom kienu aktar kwieti ġieli kien ikollhom wiċċhom imbenġel bis-swat li jaqilgħu minn għandhom. U fit-taħdit ma' ħbiebhom kienu jgemmgmu fuq l-imġieba tal-irġiel tagħhom. Ommi ta' parsi biċċajt kienet tlumhom li t-tort kien tal-sienhom. Iżda kienet twissihom bis-serjetà li minn dakinhar li semgħu jinqralhom il-kuntratt taż-żwieġ kien imisshom żammewh bħala s-siġil tal-qadi tagħhom u għalhekk kellhom jiftakru fil-kondizzjoni tagħhom għax ma kienx imisshom jerfgħu rashom mas-sidien tagħhom. Huma kienu jistaġbu biha għax għad li kienu jafu kemm kellha tistabar bil-qilla ta' żewġha. Qatt iżda ma semgħu jew raw xi sinjali li Patrizju kien isawwat lil martu jew li t-tilwim tagħhom tad-dar għad ġieb xi firda bejniethom imqara l-jum wieħed biss. Kull meta ta' ħbieb bejniethom kienu jistaqsuha x'kienet ir-raġuni ta' dan. Kienet fissirhom kif hi kienet iġġib ruħha bħalma semmejna aktar il fuq. Dawk li saru jagħmlu bħala raddew ħajr waqt li dawk li ma semgħux minnha baqgħu jħossu t-toqol tal-madmat. Għall-ewwel żewġa ma ħamlitiex għax kienet mawwija liha minn xi nisa għaddejja ħżiena. Qirebħitha għaliha bir-rispett li wrietha u billi dejjem stabret biha bil-ħlewwa kollha. Hekk li sa fl-aħħar istess gergret ma' bina fuq il-qaddejja u riditu jikkastigom tal-li bitqas qis tagħhom kienu qegħdin iħassru l-paċi fid-dar bejna u bejn ommi. Bina biex jisma' minna kif ukoll biex iżomm l-ordni u jara lil kulħadd jgħix qalb waħda fid-dar. Sawwad bil-virek lil ħatja kemm moġob lil dik li gżathom. Din imbagħad eddithom li l-istess ħlas kellhom jistennew jekk xi waħda minnhom tmur tawwija għal mart bina biex tagħmilha tal-ħelwa magħha. Iżda ħadd minnhom ma reġa' s-sogra u ż-żewġ nisa għexu flimkien beħlewa ta' mħabba li tibqa' tissemma. Alla tiegħi u ħniena tiegħi, inti tajtni don kbir ieħor bis-saħħa ta' dik il-qaddejja tajba tiegħek li ħlaqtni fil-ġuf tagħha. Jekk tnej kien ikollhom xi jgħidu ma jiftemux, kienet tfittex li ġġib is-sliem bejniethom kemm tista'. Jekk tisma' waħda minnhom tpaċpaċ ħafna diskors qiebes kontra l-oħra u toħroġ il-qilla tal-mibeta tagħha bi kliem ta' ħsara minn wara dar il-ħabiba l-oħra, kif jiġri meta wieħed jinkwita ruħu u jitbaqbaq bit-tilwim. Ommi ma kienet tgħidilha xejn fuq l-oħra, ħlif dak li bih setet tħabbibhom mill-ġdid. Imġiba tajba bħal din kont inqisha bħala ħaġa ċkejkna li ma kienx għax il-ħajja bl-imrar tagħha l-mitni kemm ħafna u ħafna bnedmin, ma nafx bliema marda tal-biża' ta' dnubiet imxerda ma' kullimkien, mhux biss iwasslu d-diskors tal-edewwa mgħaddbin lill-edewwa tagħhom mgħaddbin għalihom, imma wkoll jaqilgħu minn żniedhom kliem ieħor li l-oħrajn ma jkunu qaluh qatt. Tassew li ħadd ma għandu jgħid kliem ta' deni li bih ikebbes jew ikabbar il-mibeda tal-bnedmin bejniethom. Iżda min għandu qalb ta' bniedem imissu jqisha bħala ħaġa ċkejkna jekk jagħmel dan biss u xejn iżjed, bla ma jfittex ukoll li bi kliem ta' ġid jitfi n-nar tal-mibeda. U dan hu li kienet tagħmel ommi, skont it-tagħlim ġewwieni tiegħek
li mallem tagħha fl-iskola ta' qalba. Barra minn dan, hija rebħet ukoll il-żewġa għalik fl-aħħar jiem ta' ħajtu fuq l-art. U wara li sar nisrani, ma kellix iżjed għalfejn titbekka fuq l-imġiba tiegħu kif kien ibikkija qabel ma ħaddan il-fidi. Saret ukoll il-qaddejja tal-qaddejja tiegħek. Dawk kollha li kienu jafuha faħruha ħafna, żammewa fuq l-idejn u ħabbewa, għaliex ix-xhieda tal-frott tal-ħajja tajba tagħha kienet ġalhom iħossu lilek ġewwa qalba. Għexet dejjem fidila ma' żewġa. Raddet lil ġenituri dak li ħaqhom. Mexxiet dara kif imiss u tal-bosta xhieda tal-emil tajjeb tagħha. Hija rabbiet lil ulieda u ħasset għalihom l-uġieħ tal-ħlas kull darba li tarhom jitbedu minnek. Fl-aħħar nett mulej, li bdon tiegħek tħalli l-qaddejja tiegħek jitkellmu. Hija waqfet magħna l-koll li qabel ma mietet konna ġabdejna ngħixu flimkien wara li ħadna l-grazzja tal-mamudija tiegħek. U ħadet ħsiebna bħalli kieku kienet tagħna l-koll u qdietna isa kienet bintna l-koll. Meta mbagħad waslilha l-jum biex tinfiret minn din il-ħajja. Jum li kont taf bih int u mhux aħna. Ġara dan il-fatt li se nsemmi u li jiena nemmen li kont int li ridtu jiġri skont il-pjan moħħbi tiegħek. Jien u ommi konna waħedna, b'mingbejna mistraħin fuq ħoġor it-tieqa li tagħti għal-ġnien tad-dar fejn konna. Ripostja Tiberina, il-bot mill-ħamba tan-nies. Konna qegħdin nistrieħu mid-dbatija ta' vjaġġ twil qabel ma naqsmu bil-baħar. Tkellimna bejnietna t-tnejn beħlewa li ma bħala. Insejna li moddi u frixna ħsibijietna fuq dak li kellu jgħaddi minn għalina. Żammejna qudiemna l-verità li hi int u bdejna nistaqsu l-xulxin xi tkun il-ħajja ta' dejjem tal-qaddisin li għad trid tiġi. Dik il-ħajja li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u li qatt ma tnislet f'qalb il-bniedem. Ressaqna fom qalbna ċana lejn ix-xmara tas-sema ħirġa mill-lajn tiegħek, il-lajn tal-ħajja li tinsab għandek biex nissaqqu bl-ilma tagħha kemm nistgħu u nifhmu b'xi mod ħaġa hekk tal-għaġeb. Id-diskors tagħna waqa' fuq il-għena tas-sensi tal-ġisem. U rajna li dan il-għena kbir kemmu kbir u moni bl-aqwa dawl tal-art ma jista' qatt jixxiebaħ mal-ferħ ta' dik il-ħajja. Mhux biss, il-ħeġġa ta' mħabbitna refetna l-fuq lejn dak li hu fih innifsu u minn quddiem moħħna għaddew waħda wara l-oħra l-ħwejjeġ kollha maħluqa u sal-istess sema minn fejn ix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb isawbu dawlhom fuq l-art. Waqt li qadna naħsbu u nitħattu u nistaġbu fuq l-imejjel tiegħek, aħna tlajna aktar il-fuq fina nfusna. Sa ma ġejna quddiem l-erwieħ tagħna. Minn hemm bqajna għaddejjin u wasalna fart il-ġid li ma jintemx, fejn inti titma' dejjem lill-Iżrael bl-ikel tal-verità. Hemmhekk il-ħajja hi l-erf li bih sar dak kollu li kien fl-imoddi u dak kollu li għad isir l-qudiem. Dak il-erf li ma jsirx għax jeżisti llum bħalma kien minn dejjem u jibqa' għal dejjem. Jew aħjar fil-erf la hemm li moddi u lanqas il-ġejjieni. Iżda hemm biss illum għax hu etern u la li moddi u lanqas il-ġejjieni ma huma eterni. Aħna u nitħattu fuq il-erf u nixtiequh b'qabża sħiħa ta' qalbna wasanna ħdejh u għal waqt wieħed stajna mmissuh. Imbagħad
Bitnejda ħallejna marbut miegħu l-ewwel frott tagħna tal-ispirtu u rġajna lura l-ħsejjes ta' fomna fejn il-kelma tagħna timbeda u tindem. Xem bħal kelma tiegħek, il-verb sidna li jibqa' fih innifsu bla ma jaqdiem u li jġedded kollox. Fit-taħdid tagħna edna dan. Ejjew nistħajlu l-bniedem jiskotlu l-istorbju tal-ġisem. Il-fantasija ta' moħħu dwar l-art u l-ilma u l-ajru iħalluh bikwietu. L-istess ruħu s-sikkitlu li l-anfisa u tibqa' d-dejja bla ma taħseb fi anfisa. Kull il-sienu sinjal u kull ma jsir u jibqa' d-dej jisktulu għal kollox. Dawn lil min jismagħhom jgħidulu mhux aħna minna lina nfusna, imma ħalaqna dak li jibqa' għal dejjem. U wara li jgħidu dan jisktu għax ikunu resqu idnejhom lejn min għamilhom biex hu biss jitkellem, mhux permezz tagħhom, iżda b'fommu stess. U aħna nisimgħu kelmtu taslilna mhux bil-sin ta' bniedem jew leħen ta' anġlu, mhux biħsejjes tarat jew b'tifsira mistura, imma nisimgħu lilu stess, lil dak li aħna nħobbuh permezz ta' dawn il-ħwejjeġ. Nisimgħu lilu nnifsu jkellimna mingħajr l-għajnuna ta' dawn l-istess ħwejjeġ, kif smajnieh issa meta rsaqna leħ u bħeffa ta' berqa ħsiebna messi l-erf ta' dejjem li hu fuq kollox. Ejjew nistħajlu, erġajna għedna, li dan kollu li semmejna jibqa' jseħħ. Li d-deriet l-oħra kollha li xejn ma għandhom xaqsmu jgħibu u tibqa' din id-dera waħda biss biex tisraq u tixrob lil min ħares leha u ddaħħlu fil-era ġewwieni. Hekk li l-ħajja ta' dejjem tkun qisha dak il-waqt li fih għarafna x'inhi u ġelitna nitniedu. Dan kollu li jedna ma kienx ikun it-tifsira tal-kelmiet. Idħol fil-għena ta' sidek, imma dan meta se jseħħ. Forsi mhux meta l-koll nqumu mill-imwiet, iżda mhux il-koll nitbidlu. Jiena għedt dan kollu għat li mhux bl-istess mod u bl-istess kliem. Inti taf mulej li dakinhar li tħadditna fuq dawn il-ħwejjeġ, id-dinja b'kull għaxqa tagħha saret ilna ħaġa ta' bla siwi. Imbagħad ommi qaltli, ibni, min-naħa tiegħi xejn iżjed ma jferraħni f'din il-ħajja. Ma nafx jien nagħmel hawn u għaliex għadni hawn. Issa seħħet it-tama tiegħi fuq din l-art. Kelli ħaġa waħda biss li minħabba fiha xtaqt nibqa' ftit ieħor f'din il-ħajja, jiġifieri li nara lilek nisrani Kattoliku qabel ma mmut. Alla tiegħi tani iżjed milli tlabtu, għax issa qiegħda wkoll narak tmaqdar il-għena tal-art biex taqdi lilu. X'jien nagħmel hawnhekk? Ma niftakarx sewwa x'weġibta. 5 ijiem wara, jew mhux wisq iżjed, inxteħtet bid-deni. Jum wieħed fil-marda tagħha intelqet u għal ftit intilfet minn sensija. Minnu fih morna ħdejha u wara ftit reġgħet bdiet tarafna. Jien u hija konna ma' ġenba. Dawret għajni għalejna bħal min ikun ifittex xi ħaġa u staqsietna, jien fejn kont? Hija rat li konna qalbna maqsuma u żiedet tgħidilna lil-omkom idfnuha hawn. Jien bdejt inrażżan il-biki u bqajt sieket, iżda hija qalilha xi ħaġa u xtaqilha xorti aħjar. Jiġifieri li tagħlaq għajnejha f'art twelida u mhux f'pajjiż qarib. Kif semetu, il-bixra ta' wiċċa tħawdet u xeħtet fuq ħarsa jibsa
tal-li ġie f'moħħu dan il-ħsieb. Imbagħad daret lejja u qaltli, ara x'inhu jgħid. U minnu fih is-soktat tgħid lilna t-tnejn, itfnu dan il-ġisem fejn tridu u tħabblu x'raskom. Ħaġa waħda biss nitlobkom, li tiftakru fija quddiem l-altar tal-mulej, tkunu fejn tkunu. Fissritilna kif setet xridet tgħid b'dan, imbagħad siktet għax qalbet allar u kienet qiegħda tbati ħafna. O Alla li ma tidirx, jien ġibt f'moħħi d-doni li ssawwab fi qlub il-fidili tiegħek biex jagħmlu bihom frott tal-għaġeb. Fraħt u raddejtlek ħajr, għax ftakart f'ħaġa li diġà kont nafa. Jiġifieri bliema ħerqa xtaqt dejjem li tindifen ħdejn il-ġisem ta' żewġa fil-qabar li kisbet u ħejjiet apposta. Ridet titenna b'dan ukoll, l-istess kif tenniet bil-għaqda sħiħa ta' qlubhom f'ħajjithom. Kemm fqajra l-ħila tal-bniedem biex jifhem l-ħsibijiet ta' Alla. Iriedet li l-bnedmin jiftakru fiha kif wara vjaġġ bil-baħar qalet il-grazzja li trab wieħed jgħaddi t-trab tagħhom it-tnejn. Iżda wara li jint fawwarta bil-ġid tiegħek, hija natfet qalba minn din il-fruqa. Meta ma nafx. Imma bqajt mistaġeb u fraħt meta sirt naf b'dan. Għad li fit-taħdita tagħna ħdejn it-tieqa bil-kelmiet tagħha x'jiena nagħmel hawn. Kienet qisha ġawrietni li ma tixtieqx tmut f'art twelida. Wara sirt naf li jum wieħed meta konna f'Ostja hija fetħet qalba bħalhom ma' xi ħbieb tiegħi waqt li jien ma kontx hemm. U kelmithom fuq it-tmaqdir ta' din il-ħajja u l-ġid tal-mewt. Huma staġbu b'kemm qawwa int żejjent lil dik il-mara. U staqsewha jekk tibżax tħalli ġisimha l-bogħod minn belt twelida. U wieġbet u qalet, imkien ma hu mbiegħed minn Alla, u ma għandix għax nibża li fl-aħħar tad-dinja mhux se jkun jaf minn fejn jerġa' jqajjimni. Wara marda ta' 9 ijiem, meta kellha 56 sena u jiena 33, dik ir-ruħ reliġjuża u tajba infirdet mill-ġisem. Jien għalaqt l-għajnejha u fin-niked bla tarf li mlieli qalbi kont se ninfaqa bil-biki. Iżda ruħi ordnat bi sħiħ lill-għajnejja u ġalithom jixorbu l-għajn tad-dmugħ u jnixfu jieli. Kienet taqbida li ġalitni nbati ħafna. Kif ommi ħarġet l-aħħar nifs, iż-żagħżugħ Adeodatu infexx jibki, imma żamm għax kulħadd siktu. Hekk ukoll ġara lili, leħen qawwi, il-leħen ta' qalbi, rażżan u sikket dik ix-xi ħaġa ta' tifel li ħassejt ġo fija u li kienet se tifqani bil-biki. Aħna derilna li ommi ma jixirqiliex nagħmlula l-funeral bid-dmugħ u tnejt. Ħafna drabi l-bnedmin jitniktu għax jaħsbu li l-mewt hija ħsara u bħal qerda sħiħa. Iżda l-ommi ma kienet ta' ebda ħsara, għax hi ma mititx għal kollox. U dan hemm minnieh bis-saħħa tax-xhieda ta' ħajjitha flimkien mal-fidi sinċiera tagħna u raġunijiet qawwija oħra. Il-għala mela dak l-ġieħ ta' qalb kollu li ħassejt. Dan ġrali minħabba l-ġerħa li kienet għadha kemm infetħitli, meta bla ħsieb ta' xejn, infritt mill-ħlewwa u l-għoża kbira ta' ħajja
li drajna nejxu fl-imkien. Kont nitfarraġ bix-xieda li tatni fl-aħħar marda tagħha. Meta jien u naqdija kienet iżżiel bija u ssejjaħ li tifel tajjeb. F'telfa ta' mħabba li ma bħala kienet qalt li qatt ma semietni ngħidilha kelma jibsa jew nieqsa mir-rispett. U madankollu Alla tiegħi li ħlaqtna li ma xebħ jista' jkun hemm bejn ir-rispett li jien urejt lilha u l-qadi li bih qdiet lili. Għalhekk kienet it-telfa tal-għajnuna kbira tagħha li lili qasmet l-qalbi u bħal farkit li l-ħajja tiegħi li kienet saret ħajja waħda ma tagħha. Wara li sekkitna liż-żagħżugħ u ma bkiex iżjed. Evodju fetaħ is-salterju u beda jkanta salm li għalih id-dar kollha wieġbet. It-tjieba u l-ġustizzja tiegħek nannilek mulej. Ħafna aħwa u nisa tar-ruħ meta semgħu x'konna qegħdin nagħmlu ġew jingħaqdu magħna waqt li dawk li ħadu ħsieb il-funeral kienu jaqdu dmirhom kif jagħmlu s-soltu. Jien twarrabt u mort ħdejn xi ħbieb li darilhom li aħjar ma jħallunix waħdi. Hemmhekk kien post xieraq u stajt noqgħod nitħaddet magħhom fuq ħwejjeġ jaqblu maċ-ċirkustanzi. Dan kien għalija duwa tal-verità li taffit li l-uġieħ ta' qalb li kelli. Kif taf int, mulej, għax huma ma ntebħu b'xejn. Għadu b'widnejhom miftuħa sewwa għal dak li kont ngħidilhom u ħasbu li ma kont qiegħed inħoss xejn. Imma f'widnejk fejn ħadd ma seta' jismani. Jiena ħatta miegħi nnifsi tal-li ħallejt qalbi tirtabli u rażżant il-mewx tan-niket tiegħi hekk li għal ftit qiegħda biex imbagħad reġa' tqawwa u għad li la dmuħ ma ħariġli u lanqas wiċċi ma tbiddel imma jien naf x'uġieħ kelli f'qalbi. Hi ħaġa minn hawn lid-dinja li l-bniedem jekk isib ruħu fl-istat li kont fih jien ikollu jsewwet qalbu jrid jew ma jridx. Imma jien għaddejjaqt li dan ġara lili. U għalhekk żidt dbatija oħra ma dik li diġà kelli u labsa tan-niket ħassejta bit-tnejn. Meta ħadna l-ġisem għad-difna jiena ma bkejtx. La aħna u sejrin bih u lanqas meta rġajna lura. Lanqas matul it-talb li għamilnielek fis-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li offrejnielek għaliha wara li l-katavru tagħha tqiegħed ma' ġenb il-qabar fejn konna se nidfnuha. Lanqas matul dak it-talb ma bkejt. Iżda bqajt il-jum kollu mobbi bin-niket bla manuri. U tlabtek kif stajt biex tfejjaq li l-qalbi maqsuma. Int ma lqajtx it-talba tiegħi. Naħseb li għax imqarb dan biss rid tagħtini tagħlima u tfakkarni kemm id-drawwa għandha s-saħħa li torbot saħansitra r-ruħ li tkun ġa qiegħda titgħajjex bil-kelma li ma tqarraqx. Għamilt ukoll il-ħsieb li mmur nieħu banju. Għax smajthom jgħidu li l-banijiet jissejħu hekk mill-kelma Griega balanion għax jeħilsu l-dak li jkun mid-dwejjaq tiegħu. Imma ara, nistqar dan ukoll li l-ħniena tiegħek missier lil tiema. Mort ħadd banju. U rġajt lura l-istess kif kont qabel ma mort għax l-imrar tan-niket ma ħareġx minn qalbi flimkien mal-għaraq. Imbagħad mort norqod. U meta qomt sibt li n-niket tiegħi jittaffa mhux ftit. X'in kont waħdi fis-sodda, ftakart fil-versi ta' Ambroġ tiegħek
u fimt kemm qal sewwa meta qal li inti Alla l-ħalliq ta' kollox li tmexxi s-sema u tlibbes il-jum bid-dawl u d-dija u l-lejl bin-nas li jserraħ biex hekk fl-irqat il-ġisem jitħejja sew għal-ħidma u r-ruħ jiena tikseb mistrieħ fit-taħbit tagħha. Bil-ftit il-ftit reġgħu ġew f'moħħi l-ħsibijiet tiegħi tal-imoddi dwar il-qaddejja tiegħek u l-ħajja tajba li għexet għalik. Ħajja qaddisa li fiha ħadet ħsiebna bil-ħlewwa kollha u li minna nfritt ħesrem. Xtaqt nibki quddiemek għaliha għax marret, nibki li l-nifsi għax tlifta. Id-dmuħ li żammejt ħallejtu issa jinżel kemm irid u frixtu biex qalbi timtet fuqu. U hija strieħet għax il-biki tiegħi wasal f'widnejk u ma sema ebda bniedem li kellu mnejn ifissru ħażin. U issa mulej qiegħed nistqar dan kollu quddiemek f'din il-kidba tiegħi. Ħajaqra min irid u jfissirha kif irid. Ommi li issa jmejta għal għajnejja għaddit bosta snin tibkini biex jiena ngħix kif joġob lil għajnejk. Jekk min jaqra dan, isib li jiena dnibt għax domt wisq inqas minn siegħa waħda nibki lilha. Ma għandux jitħaq bija. Għax jekk imħabtu hi kbira, aktar imissu jiġi jibki d-nubiet tiegħi quddiemek, il-missier tal-aħwa kollha ta' Kristu tiegħek. Dik il-ġerħa li kelli f'qalbi setet tixed tassew kemm kont ħati ta' ġibdiet ħżiena. Imma issa li fieqet Alla tagħna irrid li għal dik il-qaddejja tiegħek inxerret quddiemek dmuħ ieħor li ma għandu x'jaqsam xejn ma dak ta' qabel. Huwa dmuħ li joħroġ mir-ruħ li titried x'in taħseb minn kemm perikli jgħaddi kull min imut f'Adam. Tassew li hi wara li kisbet il-ħajja fi Kristu bil-fidi u l-imġieba tajba tagħha għexet ħajja ta' tifħir għal ismek anke qabel ma nfirdet mill-ġisem. Iżda ma nasalx biex ngħid li minn xħin tajta twelid ġdid bil-mamudija ma ħarġet minn fomma ebda kelma ta' nuqqas mill-kmandamenti tiegħek. Ibnek li hu l-verità għalilna jekk xi ħadd li l-ħuħ jgħidulu iblaħ ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela mqar il-bniedem li jkun għex ħajja jistħoq ilha t-tifħir. Ħażin għalih jekk int twarrab il-ħniena tiegħek minnu meta tiġi biex tiżnu. Imma int m'intix aħrax magħna meta tiflilna d-nubietna. U għalhekk nittamaw b'qalbna kollha li qed niksbu post ħdejk. Għax jekk wieħed joqgħod jgħod quddiemek dawk li huma tassew merti tiegħu. Xi jkun jgħod jekk mhux id-doni tiegħek. Kemm jenħtieġ li l-bnedmin iqisu lilhom infushom ta' bnedmin li huma. U li min jiftaħar fil-mulej. Għalhekk għana tiegħi u ħajja tiegħi Alla ta' qalbi għal waqt wieħed irrid ninsa l-emil tajjeb tagħha li għalih inrodlok ħajr bil-ferħ biex issa nitolbok għad-nubiet ta' ommi. Ismani f'ġieħ it-tabib tal-ġrieħi tagħna li ddendel mal-għowda tas-salib u issa jinsab fuq il-lemin tiegħek biex jidħol għalina quddiemek. Nafx qalb ħanina
kella f'kull ma kienet tagħmel. U hi ħafret minn qalba d-djun ta' min kien midjun leha. Aħfrilha int ukoll id-dejn li setet tabbiet bih matul il-ħafna snin li għexet wara li nħaslet bl-ilma tas-salvazzjoni. Aħfrilha mulej, aħfrilha nitolbok u tressaqiex għal-ħaq. Ħatirbaħ il-ħniena fuq il-ħaq. Għax int li kliemek u s-sewwa wett il-ħniena lil dawk li jħennu. Il-ħniena tagħhom id-don tiegħek. Int li tħenna l-min tħenn u titħassar lil min titħassar. Jiena nemmen li inti ġamil dak li qiegħed nitolbok. Iżda ilqa' mulej il-qima ta' fommi. Meta żmien it-tluq tagħha kien wasal, hi xejn ma ħasbet biex ġisimha jitkeffen bil-bies qani jew jindileg bil-fwejjaħ. Ma xtaqitx qabar mażul jew li tindifen fart twelida. Ma ridet minna xejn minn dan, imma xtaqet biss li nibqgħu niftakru fiha quddiem l-altar tiegħek li qatt ma ħalliet jum wieħed jgħaddi bla ma qdietu. Kienet taf li mill-altar nitqarbnu bil-vittma qaddisa li bija tħassar il-kont tad-dejn tagħna u ntrebaħ il-għadu li joddilna dnubietna u jfittex jaqla kontra tagħna, imma ma jista' jagħmel xejn kontra dak li fih niksbu r-rebħa. Lil dan, min se jerġa' jagħtih lura demmu bla ħtija? Min se jrod lura l-prezz li bih fdina biex iwarrabna minnu? Il-qaddejja tiegħek rabtet ruħha bir-rabta tal-fidi mal-misteru tal-fidwa tagħna. Ma jaħtafa ħadd mill-ken tiegħek, ma jiddeffes xejn bejnek u bejna lil-jun u d-dragun bl-isforzi u t-tnassis tiegħu. I ma tweġibx li ma għandix djun, biex il-għadu ħajjen ma jsibix ħatja u jaħodha taħt idejh. Imma twieġeb li d-djun tagħha nħafrula minn dak li ħadd ma jista' jrodlu il-prezz li ħallas għalina bla ma kien midjun. Mela ħadd istrieħ fis-sliem, flimkien mar-raġel li ma kellix ħliefu, la qabel ma żewġitu u lanqas wara. Hija qdietu billi offritlek il-frott tas-sabar tagħha ħalli tirbaħ lilu wkoll għalik. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, nebbaħ lill-qaddejja tiegħek, lil-ħuti, lil-uliedek, lis-sidin tiegħi li jinnaqdi minn qalbi bil-kliem u l-kidba tiegħi. Nebbaħhom biex dawk fosthom li jaqraw dak li ktibt meta jkunu quddiem l-altar tiegħek jiftakru f'Monika, il-qaddejja tiegħek, u f'Patrizju li kien żewġa li permezz tagħhom bħala bnedmin ma nafx kif daħħalt lili f'din il-ħajja. Ħajjiftakru bl-imħabba u t-tieba fiż-żewġ terwieħ li f'dan id-dawl li għaddi kienu l-ġenituri tiegħi. Ħuti fik, missier fomna l-Knisja Kattolika, ċittadini bħali ta' Ġerusalem ta' dejjem, il-belt li lila jitniet il-poplu tiegħek fil-pellegrinaġġ li qiegħed jagħmel minn xħin ħareġ minna sa ma jerġa' jidħol fiha. U hekk, bit-talb ta' ħafna, l-aħħar ħaġa li ommi xtaqet minni isseħħ wisq aħjar b'dawn l-istqarrijiet tiegħi milli bit-talb tiegħi.